naqlajt bużieqa ħamra u marriċ min joħodili, imma meta ħriġt ta' barra għamil rieħu tajjarili. Aħdar, aħmar, blu, isfar fil-qawsalla tanza biħa, il-kuluri kollha nħobbhom minnhom għandi kaxxa sħiħa. Noħroġ dawra fil-kampanja nara l-fjuri jekk Halloween, nara s-satar u l-fidloqqa mill-elluxa u l-peprin. Trin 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 ġempel il-mobile, trin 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 kemmu sabiħ, min ġo fih kelmit nissija ħsibt li kienet toqgħod fih. Meta ddoq il-banda tagħna inħobb nisma' it-tambur, bum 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 tamburet nisma' bum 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 wara jħimmur. Jien irrid dejjem nistudja u inħobb immur l-iskola, meta ċempel il-qampina mmur id-dar naqbes u